Salvo Mallija, kandidat nazzjonalista f'elezzjoni ġenerali, saħaq li minn din id-darba jivvota lil Partit Laburista mhux ħaqqu jiġi interdettjat mis-sagramenti tal-Knisja Kattolika iżda skontu għandu jiġi interdettjat miċ-ċittadinanza Maltija. F'kitba fuq il-profil tiegħu ta' Facebook, il-kandidat ta' Simon Busuttil sostna li għalih min se jivvota lil Partit Laburista m'għandux jibqa' jissejjaħ Malti. Salvo Mallija mhux l-ewwel darba li nfex f'attakki iebsa kontra min jappoġġja lil Partit Laburista. Dan għamlu fil-waqt li Simon Busuttil kien fissru bħala bniedem li jitkellem mill-qalb waqt li kien imlaqqam bħala star candidate tal-Partit Nazzjonalista. Salvo Mallija infexxajjar lil votanti Laburisti bħala nies li ma jxirqilhomx li jibqgħu Maltin fl-istess xahar li fih jitfakkar eluq 62 anniversarju minn mindu l-isqof Mikil Gonzi kien impona idnu bil-mejjed fuq kull min kien jassoċja ruħu mal-Partit Laburista jew isegwi dak li kien jagħmel il-Partit Laburista. Fil-fatt mhux biss kien hemm min ġie interdettjat fuq hekk, iżda Laburisti li mietu waqt l-interdett spiċċaw mitfuna foqbra mhux ikkonsagrati f'parti magħrufa bħala il-Miżbla. Dan apparti il-fatt li esponenti Laburisti kellhom jiżżewġu fis-sagristija.